Nawkom lura l-program tagħna Fuq NET, ovvjament nixtieq inhu mument li ningrazzja lil Claudette Buttigieg ta' din is-segment verament interessanti li preparatilna. Ovvjament aħna minn hawn nixtieq ningrazzja wkoll it-tim tal-direzzjoni u produzzjoni ta' dar program Fuq NET tal-li ovvjament flimkien ma' Claudette ħolqu dak il-segment feature verament interessanti, verħad pjaċir li konti qed hawnhekk preżenti. What dan il-feature verament interessant. Mela miegħi għandi lil Patricia Salomone, kif intillu? Tajba, naqra maħnuqa. Iva, fatt għandek naqra lil. Mela, sawa għamilt. Aħna, ovvjament, din il-ġimgħa tema hija sort of il-wirt tal-art tagħna, ġifi dak li aħna wirtna fejn u bini, fejn sto, eżatt. Nibdew billi nitkellmu ftit fuq il-bira ovvjament kellna diġà l-ewwel opportunità u kodet insegwi mid-dar bdew jitkellmu fuq anke Torre Imam u fuq lighthouses differenti u li ġieli tinżaw bħala resident bħala li wieħed jikkrea bħala residenza temporanja jmur jagħmel vakanza fiha u kienet verament interessanti. Illum ħa jkollna nitkellmu fuq modi oħrajn ta' fundraising sewwa. Iva, naħseb li l-birħ Maria Grazia Kassar, Maria Grazia Kassar hija l-President Esekutif ta' din l-art ħelwa. U bħala President Esekutif tat overview ta' dak li huwa din l-art ħelwa, dak li hija dina l-NGO illi twildet iktar minn 50 sena ilu għal protezzjoni tal-ambjent kulturali u tal-ambjent naturali tagħna. Allura meta qiegħed titkellem fuq it-torrijiet illi aħna il-gvern prattikament jisselli fomna, jattijom, jafdom fidejna biex aħna nieħdu ħsiebhom. Issa biex aħna nkunu nistgħu nieħdu ħsiebhom, irridu b'xi mod jew ieħor nikkreaw il-fondi. Dawn il-fondi jiġu billi għandna ħafna membri li jħallsu naqra membership għax kull ma huwa 20 euro fis-sena jiġifieri. Però rridu nikkreaw okkażjonijiet tul is-sena bħala fundraising events. Għal bosta snin dak kien imparti ix-xogħol tiegħi għaliex naturalment aħna għandna esekutif illi qegħdin ħafna min-nies kollha kemm aħna volontarji wkoll u naħdmu flimkien l-ebda proġett ma jsir bi bniedem minn bniedem wieħed. Ġeneralment ikun hemm min imexxi l-proġett ma jkollu dejjem ħafna kollaboraturi. Matul is-sena nibdew min jannar sal-aħħar tas-sena dejjem ħafna proġett. Jiġifieri meta jingħata proġett lil din l-art ħelwa, li kulet jiġri huwa li n-nies involuti f'din l-NGO u kwa għedin nifittxu l-esperti fl-qosma differenti, per esempio l-ġebla. Yes, minu restoratur tal-inkwatri, minu restoratur tal-ġebla, un bat ikonna bżon il-volontira biex jihdu ħsiebhom biex jikomplu x-xogħol. U rridu dejjem il-fondi, għax la darba tkun, per eżempju, l-estate għamilt ix-xogħol fit-torri bħal huwa t-torri ta' Winja Kur San Pawl. Meta jiet l-esta, ġa l-est biex jarġa' jibda ix-xogħol fuq. Ma ninsewx li aħna għandna klima umidu ħafna u dawn huma monumenti antiki. Ekku. Fatti hawnhekk qegħdin naraw it-torri l-abjad tal-Melliħa. Iva. Reċenti qegħdin kien hemm firma ta' agreement sewwa ftehim għal dan it-torri minn l-Honorable Deborah Schembri. X'inhu huma l-proġezzjonijiet għal. Allora dali qed tara huwa ritratt illi sar is-sena l-oħra f'Jannar kienet maltempata morna hemmhekk għax Deborah Schembri fdat ilna il-kurazzjoni ta' dan it-torri, it-torri l-abjad li qiegħed fil-ponta tal-Melliħa. Aħna fittixna l-sponsors u ġibna sponsorship qawwi ħafna mingħand l-HSBC għar-restawr tat-torri u sponsorship tajjeb ħafna mingħand l-Atlas Insurance biex l-art ta' madwar it-torri jarġa' jiġi restawrat u jsir ċentru għall-istudju fejn ikunu jistgħu jġibu l-istudenti it-tfal biex josservaw il-Quakeb pereżempju, propju Study Center ħa jsir hemmhekk. Għax l-importanti huwa li dan il-bini l-antik jarġa jibda jintuża, għax meta jintuża l-bini ma jiddeteriorax daqs meta jkun. Kollu l-ħajja. Hekk eżattament. Hawnhekk qegħdin naraw dik hija t-torri. Torri, minn angolu differenti, ovvjament. Iva, bi biċċa mal-ġemp
li ħat inżamm ukoll għax avolja inqas antika però hija storika wkoll imbagħad dak li ma jidhirx tidher biċċa żgħira biss kien garaġ li bnih minn kien qed juża l-torri u dak mhu storiku u dak ħa jitneħħa naturalment. Meta din naraw pereżempju bħal ma kellna dak ir-ritratt qabel, dak bejtur, kemm qegħdin naraw li jdum proġett bħal dak biex iseħħ? Dak il-proġett sar is-sena l-oħra u bħalissa beda is-sena bħal dażmin is-sena l-oħra. U bħalissa qiegħed avvanzat mhux ħażin dak il-proġett. Infatt il-bieraħ, proprju l-bieraħ jew l-bieraħ t'lura, kien hemm in-nies tal-HSBC qed jiżraw xi jew forsi tal-Atlas qed jiżraw xi siġar fl-art ta' madwar. Ovvijament biex ikkrejaw anke dik l-atmosfera. Iva, għaliex kien hemm il-foss u fil-foss kien hemm ħafna imbarazz u ħaxix ħażin u dak qiegħed jitnaddaf u qed jitqiegħdu pjanti u siġar naturali u sbieħ u endemiċi tal-post. Wieħed mill-modi li ħanku qegħdin nagħmlu fundraising, rajna poster fuq dwar il-kotba. Iva, dak kien is-sena l-oħra ġbarna għandna kull dejjem noħorġu ħafna kotba u libretti anke żgħar. U s-sena l-oħra biex intellgħu naqra fondi għamilna It's Raining Books at din l-art ħelwa. U għamilna xi tliet ijiem beħħejna mhux ħażin kotba. Beħejnihom biftit, daħalna xi ħaġa tal-flus, aħjar milli qegħdin hemmhekk, qegħdin jiġbru trapp. Din dan huwa l-isbaħ proġett li kellna dal-aħħar, din hija l-Knisja tal-Vittorja, il-Belt, Valletta, fis-sena 2011 il-Gvern tagħna l-kurazzija tagħha din il-Knisja u bdejna billi għamil żmien illi il-Valletta Rehabilitation kienu għamlu xi xogħol ta' restawr u aħna komplejna fuq dak u ġibna l-sponsorship ħarġajna mingħand l-HSBC illi sar is-saqaf is-saqaf ta' Alessio Erardi li hija l-ikbar pittura minn pittur barokk Malti illi teżisti Malta. Is-saqaf tal-Knisja tal-Vittorja. Allura nagħmlu konċerti hemmhekk, in-nies dina minflok hija il-Knisja ta' Sarrija il-Furjana. Fil-Knisja ta' Sarrija din l-art ħelwa għandha l-impenn illi nirrestawraw is-seba' tinkwatri li huma kollha ta' Mattia Preti. Infatti dar ritratt sabiħ ħafna għax l-inkwatri qegħdin mhix ħutin mal-art għax kienu qegħdin imniżlin għax ħa jaħdmu fuqhom Giuseppe Mantella li huwa restawratur mill-Kalabria. Hawnhekk minn flok dina hija dan huwa t-torri ta' Santa Maria fuq Kemuna. So, da fejn ħadem Monte Cristo biex nagħmel. Eżatt. U dan verament. Il-Chateau d'If. Il-Chateau d'If ta' Monte Cristo, iva. Meta jkun hemm il-bandiera tal-kavalieri, jiġifieri it-torri ikunu miftuħa għal pubbliku. Issa diffiċli ħafna biex iżomm da t-torri miftuħa għax il-volontiera jridu jaqsmu, ġeneralment jaqsmu minn Għawdex huma il-volontiera minn Għawdex, jaqsmu biex jiftħu t-torri ma nafx kemm il-darba fil-ġimgħa. X'fih għandhom kellu kurżità t-torri dan ta' Kemuna, x'ismu da t-torri? T-torri ta' Santa Maria. T-torri ta' Santa Maria. X'wet jista' jsib fih dan it-torri? Aħna ngħidlek ġeneralment jitilgħu in-nies fis-sajf. U jitilgħu bil-malja tal-hawn u laqas ikollhom 1 euro biex jagħmlu donazzjoni. Ġewwa tista' tara l-kmamar fejn kienu jżommu l-armi fis sular ta' isfel, il-kmamar fejn kienu joqogħdu s-suldati kienu jkun hemm dejjem ċertu numru ta' suldati. L-iktar torri li huwa interessanti bħala dak li fih minn ġewwa huwa t-torri l-aħmar, it-torri ta' Santa Agata li huwa l-Melliħa wkoll. Mela, ħammorru biex naraw. Għatem it-torri ta' Winja Kur ukoll. Ekku, għanna rikkezza kbira ta' storja ta' bini fil-naqra pajjiż żgħir li ngħixu fih. Ħammorru biex naraw feature qasir interessanti, mbagħad meta nġilu ra nkomplu ovvjament din is-segment ma' flimkien ma' Petrixa minn din l-art ħelwa. Thank you.
Verament, fatti, la semmejna u inja kort setta snenilu, notajt ovvjament tibdi la fenomenali fih anka l-apparenza ta' mad-dawra, dak li kun sar imur iktar viċini għad fuq il-bank, you know. Però, reċent, dak kontu sibtu ċavetta tijaw. Iva, xaħat kien sab iċ-ċavetta fuq il-monti tal-belt. U ġi joffrijilna. U aħna biex tkun taf jekk hix veru iċ-ċavetta tal-post trid tiddaħħalha u ħadem il-mufti, huwa muftih minn dawk il-kbar l-antiki u min irid jarah qiegħed hemmhekk qiegħed fost l-eżibiti li hemm fit-torri ta' Winjakur. In-nies li jivvistaw daw it-torrijiet jagħtuna donazzjoni dak huwa wkoll parti mill-fundraising tagħna. Ġidana qabel ma nstabel din iċ-ċavetta. Winjakur kien magħluq jew kien jinfetaħ mod ieħor. Konna niftuħu għadna niftuħu biċ-ċavetta moderna. Imma sibna ċavetta l-antika. Wow, verament interessanti. Allora, per esempio, x'tip ta' xogħol sar fuq Winjakur jekk inħarsu fih? Restaw tal-ġebel l-ewwel net, restaw tal-ġebel u sar ukoll irid isir ukoll taraġġ biex titla' fuq. Għaliex fl-antik kienu jitilgħu bit-taraġġ minn barra. Però jiena m'inhiex esperta fuq daw l-affarijiet, jiena fuq il-fundraising events. Fuq il-fundraising. Jiena iktar esperta fuqhom. Per eżempju, kull sena u ilna ħafna snin isir il-Bir Miftuħ Festival. Fil-kappella ċkejkna iżgħar il-kappella ta' quddiem l-airport. Il-kappella edha bej Gudja u l-airport. Hemmhekk fl-aħħar ta' Mejju fil-bidu ta' Ġunju fl-aħħar tliet weekends l-ewwel weekend ta' Ġunju hekk isiru International Music Classic Music Festival. Illi l-mużiċisti jġibuhomna l-ambaxxati barranin li għawa Malta. L-ewwel li kienet bdiet bil-fondatur ta' din l-art ħelwa li kien l-imħallef Karwana Karen kien ħabib mal-direttur tal-Istituto Italjano di Kultura u dak għallu għax ma nġiblek xi mużiċisti u tibdew tagħmlu kkunċert. U issa saru l-ambaxxata Ġermaniża, l-ambaxxata Amerikana, min ikun joffrilna iġibilna xi mużiċista u nagħmlu dawn is-serati imbagħad ikun sabiħ ħafna għax wara li jkun hemm il-kunċert nofru xi ħaġa żgħira ta' xorb u ikel fil-ġnien. U ġeneralment fl-aħħar ta' Mejju l-bidu ta' Ġunju it-temp ikun sabiħ ma tkun sħana wisq ma tkun kesħa. Ikun veru u ikun veru well attended. Apparti li wieħed japprezza l-istorja fihom, inti tkun qed issir parti mill-istorja tagħha għaliex hekk jinaf mit-sen oħra. Meta jsir jibda jiraw fuq l-istess post qed jgħidu li mbagħad ġi rrestawrat dan u mantnut, mhux talli mrestawrat, talli rridu mantnuhom dawn il-postijiet. Dan huwa pereżempju dan huwa bil-kostumi huma grupp ta' reenactment illi jiġu il-ġnien il-Garden of Rest, il-ġnien li qiegħed kif nispet, taħt il-Furjana. Okay, faċċata ta' Manuel Island, hemmhekk ċimiterju li kien ċimiterju tal-Ingliżi. Meta l-Ingliżi ġew Malta u kienu protestanti ma kinux kattoliċi ma kellhomx fejn jitfnu il-mejtin tagħhom. Bdew jitfnu fuq is-swar għaw taħt il-Furjana. U peress li kien il-bidu ta' 19-il seklu, il-monumenti li jimbnew għal dan il-ċimiterju huma monumenti sbieħ ħafna għax huma neoclassic monuments. U dawn ir-reenactment groups jilbsu l-kostum ta' dak iż-żmien u meta fir-rebbiegħa nagħmlu il-Spring Fair. Jinbijaw kodba, jinbijaw cakes, jinbijaw ikun hemm mużiċisti, ikun hemm divertiment ta' tfal. Dawka nies fil-kostum huma parti mid-divertiment li nġibu. Again, another fundraising event. Dan huwa fundraising event importanti ħafna li ilu jisir ħafna snin u tieħu ħsiebu Mrs. Ċettina Karwana Karen hawnhekk narawha flimkien mal-acting president Dolores Cristina għax dikinhar il-President tar-Repubblika hija il-patrun ta' din l-art ħelwa, imma dikinhar kienet imsifra ma kienet ċaw Malta. Kull sena fix-xahar ta' Lulju issir gala dinner
fil-ġonna ta' Sant'Anton. U dik kienet l-okkażjoni. Dina minn flok hija meta tinfetaħ il-tor meta jinfetaħ it-torri l-aħmar. Fis-sajf jinfetaħ fil-għaxija biex in-nies ikunu jistgħu jittilgħu fuq net u jieħdu ritratti stupendi ta' nżul ix-xemx. Bħal isem tal-programm tagħna fuq net. Ekku, fuq net, jitilgħu fuq net fuq il-bejt. Fuq net mhux fuq il-programm tagħna, fuq net. Fuq net tal-bejt. Tat-torri. Tat-torri l-aħmar, tat-torri ta' Sant'Agata. Minn fejn jistgħu jaraw għawdex, Kemuna, it-torri ta' Kemuna, it-torri l-abjad tal-Melliħa, hemm vista straordinarja ta' bejn il-fligi naturalment. Infatti dina hija għaw xi wħud min-nies f'dik iċ-ċena. Ġifieri issir every July, ikla fil-għaxija, le, l-ikla jsir Sant'Anton fil-ġurnata ta' Sant'Anton. Għax tfixkilna, tkellimna ftit fuq it-torri, tkellimna ftit fuq l-ikla. Dana minn flok huwa l-festival tal-bir miftuħ, dina l-kappella medjevali tas-seklu 14. Dina kappella antikissima. Dika li meta titħol l-airport jekk tħares lejn ix-xelluk tara kappella ta' bir miftuħ. Din hija waħda mis-serati tal-kunċerti dejjem ikun full up ara, full up sal-aħħar. Ovvjament ikollok kantanti u. Din hija l-kappella qed tarafha. Interessanti ħafna. U wara l-kunċerti jsir naqra parti u n-nies ikollhom l-okkażjoni li jintaqgħu mal-artisti. U kif għedna tkun qed affarijiet bħal dawn li huma storiċi li hemm ħafna stejjer li wieħed jista' jgħid fuq l-istorja ta' dan is-sajt. Hemmhekk hemm frescoes antiki ħafna salvajnihom. L-ewwel nies illi salvawhom kienu l-youth tal-din rad ħelba ż-żgħażagħ. Okej. Hawnhekk il-minan. Dawn huma volontiera, okej, dawn qegħdin fil-Knisja tal-Vittorja huma l-volontiera li jgħinuna. U dina hija waqt il-Notte Bjanka. Meta jsir il-Notte Bjanka niftħu l-Knisja tal-Vittorja. Issa nieħdu gost iktar niftħuha. Mhux hekk għaliex issa hija kompluta. Għax pratikament lesta. Naturalment qegħdin nagħmlu narġgħu nagħmlu l-ħitan ta' barra, qegħdin nieħdu ħsieb il-nieper li huma nieper oriġinali. Imma minn ġewwa tidher pratikament lesta issa anki l-estejna l-orgni. L-orgni tas-seklu 18. Dan huwa ċiklu li ma jispiċċax għax kif qisek tkun l-estate imbagħad xi ħaġa tibda. Dejjem hemm xi ħaġa x'tagħmel għaliex huma binjiet antiki ħafna. Dan huwa l-ġnien li għadda kif semmejna l-ġnien li huwa ċimiterju tal-Ingliżi. Alben aħna l-ħin tista' tgħid kważi tarina baqa' għandna l-aħħar minuta fl-imkien Patricia. Rajna ħafna proġetti li ġew afdati f'idejn din l-art ħelwa. Ovvjament huma proġetti li sebħu l-pajjiż tagħna jagħmluhom isbaħ jagħtu opportunità lilna, lill-uliedna u l-ġenerazzjonijiet li ġejjin biex igawdu l-istorja ta' pajjiżna b'mod li għadu hemm mhux minn fuq il-kotba. Yes, infatti jġibu ħafna tfal mill-iskejjel biex jarawha. Ekku. X'inhu huwa l-appell tiegħek ġifieri mela qiegħ nibdew hemm, x'inhu huma affarijiet li wieħed jista' jagħmel biex ikun jista' jgħin lil din l-art ħelwa? Din l-art ħelwa kontinwament għandha bżonn l-ewwel net għandha bżonn il-volontiera. Għandha bżonn sfortunatament il-flus, għax minħar il-flus ma naslux. Il-volontiera naturalment ma jitħallsux, però min jiġi bennej u min jiġi jagħmel xi xogħol ta' espert irid jitħallas. Palissa għandna bżonn, per eżempju, għandna bżonn il-flus biex nkunu nistgħu nirrestaraw il-Knisja tal-Vittorja minnaħa ta' barra. Biex nirrestaraw il-niepen tal-Knisja tal-Vittorja. Ħanagħmlu proġett sabiħ ħafna fuq l-Australian Bungalow. L-Australian Bungalow kważi ħadd ma jaf bih. Il-gvern tal-Awstralja kien taħ lill-Maltin fil-bidu tas-seklu 20 biex l-emigranti Maltin ikunu jafu x'tip ta' dar ħajkunu qegħdin jgħixu ġo fiha dar tal-injam. Aħna ħanirrestawrawha huwa ħajkonna bżonn il-flus għal dan. Aħna ħeġukom biex titlu fil-website ta' din l-art ħelwa, tikkomunikaw ma' diversi persuni minn din l-art ħelwa. U jekk intom tistgħu tagħtu l-ħin tagħkom, però ovvjament iktar importanti il-flus tkun tistgħu tagħtu ftit mill-għajnuna tagħkom, inkunu nistgħu flimkien ngħidu li aħna parti mir-restawr tal-istorja ta' pajjiżna. Patricia, jiena nirringrazzjak ħafna. Sena importanti għax dina hija s-sena tal-Ewropa għall-kultura. Ekku.
Allora aħna nieħdu l-opportunità biex flimkien inkunu parti mill-istorja ta' pajjiżna u nġeddu dawn il-tifkiriet tal-imodi biex ikun jistgħu jgawdhom il-ġenerazzjoniet li jmiss. Petition ringrazzjak immens. Ħamur għall-waqfa sejra ta' reklami u aħbarijiet meta niġu lura t-telespettaturi x'kejknin ta' nistgħu ċemplulna fuq 52 102080 52 102080 ċemplulna.